اكونوميا بصحتها تتكيل مش سامبلش ما كم ترى كروت تسبح في الطرق. اكونوميا بصحتها تتكيل كمان عندك الميدل كلاس بصحتها والسلف امبلويد اللي تايب لنا هو الموتور تاع الاكونوميا تماما. سيلفيو شكمبري عنده 27 سنه فلوليو اللي عدى تزوج للدياندرا افوكات من هالقرمي. سيلفيو ارشيفا الادوكاسيوني تيو في سكولا بريماريا تاع اللوقه في الكوليج سانتو وستينو في الجونيور كوليج قبل ما صار الأول ممبرو تالفاميليا تيو لدها الونيفرسيتا تامالتا من فين كسب باتشلرات في الإكونومية وكمبلي سبيتشاليزا لستودي إكونوميكي فين كسب كل ماسترز في الإكونومية. إلو أتيف في البوليتيكا سامي لتاتا 16 سنة كان برسدنت لأقدا بالز في الجونيور كوليج برسدنت الكونسيل تالستودنتي تالجونيور كوليج بيارو تالجنرال وركز يونيون يوتس وسكرتاريو أدوكاتيف في الكوميدات لوكالي لابورستا تهلوقة. Deandra u Silvio, għadkom kif tizzawġu għentom, mux? Kamilkom, kem kom tizzawġin? ħana u seba ġimat, najs? Għadkom friski, mela, kifet tissibu għal-ħajja mizzawġa? Hektik, ħafna, ġranet taħxol, mbat mur id-dar u x, titissajjaj, titnadda. Tidra, tuħossib inti, jo? Imma li għalin qasjajn. Jajn, Isajja ħafna. Fimdek għalfat li taħdem u koll. Full-time għallura, speċi, lajjena naħdem u jitaħdem u koll. Irritu kun għan bilanċ bejnietu. Allura, Deandra, kif int għajt ma Silvio? Kallu vera jkun dakinar. Kien il-ħadd, fis-sajf u la dak il-insifer u għal xi raġunijiet personali spiċċajt ma sifirċ. U ħabibti għal xi mejja noħorġu. Il-ħadd flaxija, għandna sejrin party u ħabibti toqgħod il-bidnija u jiena ħall-qormi, so jiema kontx għad ninsuq u qalt li ħaj għaddi għalik ħabibta ħija. U kellu jkun Silvio. Serta jiena kellha vera jien kont ħabib ħafna ta' fu l-ħabiba tagħha. U allura speċi għaddejt għalija x'konna biċin minħallu qabi mħall-qormi. Ġġi fil-oħra. Ej, bdiet il-konoxxenza. Offri l-ek l-ewel drink. Importanti. L-ewel it-tieni. Fajt n-offri. Importanti dik. Hemmhekk tieħu ir-rwar tradizzjonali ta' mara mbagħad. Importanti, jo. Deandra, qabel ma ntqajt miegħu Silvio kien diġà attiv fil-politika u fil-partit. Inti tħobba l-politika? Qed interessani ħafna l-politika għalkemm m'iniex involuta b'mod attiv fiha. Anka l-fatt li l-familja tiegħi kulħadd takkanitu toġbu l-politika għaldaqstant ma kienx diffiċli għalija l-fatt li kelli boyfriend dak iż-żmien llum ir-raġel involut daqstant. Meta tqajt miegħu infatti kienet risqa l-elezzjoni ġenerali wkoll u kienet l-ewwel elezzjoni l-ewwel darba li kien ħa joħroġ bħala kandidata l-elezzjoni ġenerali tiegħu. So kien vera busy dak iż-żmien, ma għax qabelu kien ukoll fil-kunsill lokali ta' ħalluqa. Ġifieri qatt ma kien daqstant problema għalija l-fatt li. Le huwa importanti naħseb jiena li meta ir-raġel jew il-mara ħadd mill-parti tal-familja tkun fil-politika, importanti li l-parti l-oħra tieħi s-support kollu. Għaliex ikun vera diffiċli biex inti tkun sa tkompli attiv fil-politika. Ġifieri naħseb il-fatt li meta għajna l-ewwel darba jiena kont diġà involut b'mod attiv fil-politika, ejn nistna biex anke quddiem jista' tifhem iktar li jiena ovvjament inkun nista' naħdmu iktar flimkien. Importanti li meta tirritorna lura d-dar dejjem issib xi ħadd li jissapportjak u jgħatem biex jisimek u jgħinek biex tkompli. Allura kif bdiet il-ġibda tiegħek lejn il-politika? Jiena nista' ngħid naħseb il-politika bdiet minn twilit għaliex fil-verità anke minħabba membri fil-familja tiegħi li kienu involuti waħdhom involuti direttament fil-politika.
Għalkemm jien qatt ma xtaqt li nkun kandidat f'elezzjonijiet, għaliex fil-fatt missieri għadu sal-lum il-ġurnata sin tkun f'sagrifiċċju tirrikjedi il-politika u fil-fatt sfortunatament kien ikun ħafna ħin ma jkunx mal-familja ma kien ikun qed iwettaq ix-xogħol tiegħu fil-politika u lura qed tisma' jiena il-familja nkun irid kien ikun gawdija b'ħin iktar dedikat. L-involviment dirett fil-politika beda meta jien dħalt fil-Junior College. Fejn hemmhekk kienu kont ġejt avviċinat minn l-għaqda tal-Partit Nazzjonalista l-SDN nistgħu ngħidula, fejn hemmhekk kienu avviċinawni biex nidħol membru tagħhom. Jiena minn naħa tiegħi dejjem kelli twemmin tal-Partit Laburista, iżda meta jien qed tilhom dana jishom ħaduni b'dik ċertu tip li jiena student tat-tip tat-tieni klassi li tipo se tirnexxi fl-iskola hawnhekk u jien dik tatni ġewwa ħafna. Fil-fatt kienet dik li mbuttatni ħafna li nidħol fil-politika għaliex xtaqt nuri anke li studenti li ħadnu twemmin mhux bil-Fors Nazzjonalista twemmin anke Laburista jistgħu jirnexxu fil-karriera kemm akkademika kif ukoll ħajja personali tagħhom. Kif fil-fatt kont imbagħad kontestajt l-elezzjonijiet tal-Pals tal-Junior College fejn ma kont ġejt elett bħala President tal-Kunsill. Eventually ma bdejna nkun iktar attiv, kont dak iż-żmien organizzajt ukoll protesta tal-studenti meta kien hemm il-Ministru tal-Edukazzjoni kienu għal l-eżamijiet, kienet suċċess ħafna dik il-protesta, mbagħad kont ġejt avviċinat ukoll minn membri tal-partit sabiex nibda nkun fil-kumitati lokali fejn hemmhekk servejt għal diversi snin, diversi karigi. Eventwalment imbagħad qaruli wkoll biex nikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali, fejn dak iż-żmien kont niżgħar kunsill li kont kontestajt għat 18-il sena u kont ġitlajt it-tieni wieħed ukoll fejn hemmhekk kien hemm missieri wkoll. Kien ħareġ għall-elezzjoni ta' kunsill lokali kienet l-ewwel darba li għallu jisna tikkonfetti missieru. Ekku, ma dak żmien kien tara missieru sint tkun jien tlajt it-tieni wieħed wara konna uġu konna murna tajjeb ukoll dik l-elezzjoni. U eventwalment imbagħad l-elezzjoni li għaddiet kienu avviċinawni wkoll biex nikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Ħidma ġib il-oħra u l-ewwel ġurnata ninsab hawnhekk ħanerġa' nikkontesta tieni darba fil-fatt fil-elezzjoni ġenerali. Bqajt għaddej bl-istudji tiegħek li gradwajt sentejlu bħala ekonomista? Sentejlu gradwajt bil-masters, kon gradwajt erba snilu, kon ġibt l-ewwel degree tiegħi fl-ekonomija, komplejt nispeċjalizza wkoll ġibt il-masters fl-ekonomija u llum eventwalment naħdem bħala ekonomista anke nagħlem l-università part-time l-ekonomija. Kif jirnexxilek issib bilanċ ta' kollox tax-xogħol tal-karriera politika u issa ħajja miż-żewġa? Diffiċli naħseb ovvjament hawnhekk dejjem dra tgħin daqsxejn ukoll jiġifieri speċjalment ix-xogħol tad-dar ħanejdu hekk. All right fejn kun nista' dejjem ngħin vera, però il-parti kbira tax-xogħol dejjem jaqambad fuq Dejandra. Però naħseb jiena hekk ikun ikollok il-willpower, ikollok dik il-volja li taħdem u li tagħmel l-affarijiet jirnexxielek. Tfisser nuqqas iktar tarqat, jiġifieri hawnhekk fejn ma naqblux jiena u Dejandra dik bil-fors torqod it-tmien siegħa tagħha u jiena noqgħod forsi daqsxejn inqas. Jiġifieri flaxxiet forsi nkun qed noqgħod nibgħat l-emails u nagħmel, però mhijiex faċli, ver mhijiex faċli, ma grazzi tal-Alla għandi l-enerġija biex nkun nista' nagħmel dawn l-affarijiet ħafna affarijiet deqqa. Dejandra, l-aħħar mistoqsija li kħadkun. X'tammira f'Silvio? Ħafna affarijiet tista' tammira fih. Naħseb l-iktar ħaġa li nammira fih huwa li huwa bniedem li jlaħħaq ma' kollox. Xi ħaġa li jiena ma kontx irnexxi li nagħmel, allura dejjem kont nammira ħafna fih din il-ħaġa, speċjalment dis-sena fejn kellu jlaħħaq mal-post, mat-tieġ, max-xogħol, mal-politika. Ma kollox il-laħħaq u li impressjonani u li mhux jipprova jlaħħaq ma' ħafna affarijiet u jagħmilhom ta' kif le, kull ħaġa li jipprova jagħmel imbagħad isib il-ħin neċessarju biżejjed biex jilaħħaq magħha. Appart minnek huwa persuna ottimista ħafna u pożittiva, qatt ma jara jekk ħanġib il-klassiku eżempju ta' tazza, jekk tazza nofsa minnija u nofsa vojta, qejt li ħajlek it-tazza nofsa minnija. Determinat ħafna ma jaqta' qalbu qatt xejn. Apparti minn hekk huwa persuna leali ħafna, nista' jgħidlu anke li l-partit huwa persuna leali ħafna. Huwa persuna caring, din innotaħa ħafna anke wara li jiġi mid-door to door fil-għaxijiet, kun hemm ċertu realtajiet li jolqtu ħafna u jiġi u jqgħod jirrakkonta li u jgħidli kemm jixtieq jgħinhom, I mean he goes out of his way biex jgħin il dak li jkun.
Ek nibdaw nis-sitat. Ġani tistħissa jek imbagħad. Imma l-ħares ma jkunx hekk kważi. U dejjem nisperaw. Silvio Schembri kontesta b'suċċess l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa fl-età ta' 18-il sena. Fl-2008, meta kienet kellu 23 sena, ikkontesta l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba. Silvio beda l-karriera professjonali tiegħu f'bank privat u f'ftit ta' żmien wara daħal jaħdem bħala ekonomista fil-Bank Ċentrali. Iżda biex ikun jista' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali kellu jħalli l-Bank Ċentrali u llum qiegħed manager tal-Fondazzjoni Gall Schlock u jil-lekċerja part-time fl-Università ta' Malta. Għazizu ħnem li wasal issa żmien li fil-Parlament Malti għandna bżonn iktar żgħażagħ li jirrappreżentaw il-vuċi tagħna flimkien wasal iż-żmien ma' Dr. Joseph Muscat ikunu hemmhekk rappreżentanti tagħna biex aħna kif ikonna bżonn iż-żgħażagħ ikunu hemm għalina f'dan il-mument fil-Parlament. Jiena li Silvio li nafu ħafna minn meta kien għadu żgħir u dejjem jaħdem għall-Partit Laburista, tifel dejjem ħabriki u dejjem jitħabba tal-partit u kull meta jiena rastaqtu xi nisleħ għall-kont li għadu mhux fil-Parlament. Dejjem jipprova jgħinhom mill-lista u għejn ġiġa ħafna nies għall-kont li għadu mhux fil-Parlament. Jiena nitkellem ħafna qriema, kull meta semmi Silvio, kulħadd jgħid kemm hu ħabriki, tifel kapaċi. Jiena ngħid għalija personali kull meta tlabtu bżonn xi ħaġa meħiltu kollha biex jgħinni, insibu tajnuna kbira, Silvio jiena, bniedem jirrispettah kulħadd. Kull meta kelli bżonnu sibtu. Mal-ewwel laqatni u tkellimt miegħu, aħadt pjaċir nitkellem miegħu u bniedem simpatiku li jiġi b'dek tieħu pjaċir titkellem miegħu, ikompli u għalina naħseb jiena s-siġġiewin u bħala partit għandna bżonn ħafna nies li jkunu dedikati bħalhom, bniedem li għalli jidħol ikun lest li jibqa' se jersa kemm jikwistaħ. U aħna speċjalment bħala żgħażagħ u bħala bħali jkun midilejġis u affarijiet hekk. Għanna bżon dan il-tip ta' bniedem li jkun jaħdem, jaħdem minn qalbu, jaħdem bis-sirjetà u jidħol għalkoll impenn li bniedem kollu bżon. Jiena qatt m'għandma ġinajt li nistanejn fil-politika, imma meta ġie Silvio Schembri iżulna d-dar konvinċini biex nibda ngħin. Silvio għandu ċertu karizma li bla ma trid tinġibet lejh. Nemmen li b'Joseph Muscat u b'Silvio Schembri bħala ekonomista, nemmen li Silvio jista' jkun tajnuna kbira lejn iċ-ċittadin. Nil-Silvio li nafu naħseb issa l-tul ta' żmien li wkoll niftakru meta kien għadu wiżar u beda jinvolvi ruħu bil-mod il-mod fil-politika. Illum il-ġurnata nafu wkoll li ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja u hawnhekk ġewwa ħalluqa beda diġà juri interess qawwi speċjalment fejn għandhom x'qasmu laqdiet. Għenhom ħafna u naħseb personalment jista' jifrex iktar l-affarijiet li għamel għalin hawnhekk ġewwa ħalluqa iktar ovvjament f'affarijiet nazzjonali għalhekk naħseb illi jkun qesit tajjeb ħafna fil-Parlament Malti. Illi nafil Silvio dawn l-aħħar erba snin issa, però f'dawn l-aħħar xhur nista' ngħid li sirt nafu aktar għaliex kellna l-opportunità anke li naħdmu mill-qrib fuq diversi proġetti li joqtu b'mod dirett lil Ħal Qormi, kif ukoll fuq proġetti oħrajn li jinvolvi ruħu fihom dak li għandu x'jaqsam ma' laqdiet lokali kollha f'Ħal Qormi. Silvio huwa ġuvni enerġetiku, ħabriki ħafna, minkejja li mhuwiex membru parlamentari diġà tjat il-mija fil-mija tiegħu, jiġifieri lejn il-familji kif ukoll mhux biss lejn il-lokalità ta' Ħal Qormi, imma lejn il-lokalitajiet u l-familji kollha ta' dawk id-distretti li fuqhom ħaj kontesta. Nista' ngħid li huwa wieħed mill-aktar kandidati validi li għandna fuq dan id-distrett. Jiena bħala ċempjon ta' Ħal Farrux, Silvio Schembri dejjem sibtu bħala għajnuna għall-Komunità ta' Ħal Farrux u bis-saħħa tiegħu ħajkollna l-ewwel playing field għaxfall ta' Ħal Farrux u għall-Komunità ta' Ħal Farrux. Silvio akkwista ħafna esperjenza fil-Kunsill Lokali u apparti l-esperjenza li kellu wkoll fil-Kunsill Lokali ħadem ukoll u akkwista wkoll ħiliet ġodda fil-qasam tal-Lags fejn bis-saħħa tiegħu il-Gall Schlock kienu ħafna soċjetajiet u anke kunsilli lokali illi akkwistaw ukoll proġetti li huma wkoll ta' fejda liċ-ċittadini kollha, speċjalment in-naħa tas-sawt ta' Malta. Silvio minn età żgħira minn dejjem wera interess kbir fil-politika. Fil-fatt, meta daħal il-Junior College, ikkontesta l-elezzjonijiet ta' l-aqda studenti Pals, fejn ġie eletta bħala president. Sussegwentament, wara kkontesta wkoll l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali, fejn ukoll kiseb it-tieni l-akbar ammont ta' voti fil-lokal ta' Ħalluqa. Barra minn hekk, fil-ħidma tal-Kunsill, kiseb esperjenza kbira. Fil-fatt, nista' ngħidlek illum
jiena bħala sindku insibu tajnuna kbira fil-fatt kemm jiena kif ukoll is-sindki tan-naħa tas-Sawd kollha sibniħ tajnuna kbira rigward il-fondi tal-Ewropa. Fil-fatt ġifieri qegħdin se nimbarkaw fuq proġetti ta' natura kapitali li l-qudiem ikunu ta' benefiċċju għan-nies tal-lokal tagħna. Meta ddeċieda li jikkontesta l-elezzjonijiet ġenerali, kien iddeċieda wkoll fil-fatt għadni niftakar illum illi ħajibbaża l-istudju tiegħu fil-qasam tal-ekonomija. Għax jemmen illi biex tkun politiku tajjeb trid tkun tifhem fl-ekonomija. Bħalma hu llum il-ħabbrek leader tagħna Dr. Joseph Muscat. Kompla jistudja u jispeċjalizzja fil-qasam ekonomiku llum nista' ngħid illi iggradwa fl-ekonomija u anke ġib id-degree tal-masters ukoll. Qed jgħin ħafna wkoll lill-laqdiet tar-raħal tagħna f'dak kollu li kollhom bżonn. Allura kulħadd isibu għax dejjem ikun viċin in-nies. U dak huwa awgurju tajjeb għall-futur. Nemmen li Silvio għandu l-kapaċitajiet tajjeb biex ikun rappreżentant tagħna żgħażagħ fil-Parlament ta' Malta, għalhekk nħeġġeġ lill-residenti tal-ħames u s-sid-distret biex huma jistgħu jagħtu l-fiduċja f'dan il-kandidat żgħażagħ Silvio Xkembri biex bekk ikun jista' wassal il-vuċi tal-ħames u s-sid-distret huma speċjali tagħna żgħażagħ fil-Parlament. Jiena nemmen lek Silvio jiġi għalhekk ikun fil-Parlament ikun għajnuna kbira għalina qriema u għall-pajjiż. Jalla ikun ħafna żgħażagħ bħal Silvio. Ikunu ħabbrieki bħalu, il-partit għandu bżonn dawn iż-żgħażagħ biex imexxu l-pajjiż. Silvio Tifer, bravo ħafna ħafna li kellek bżonn minn qalbu jgħinek m'hemmx darba tajlu. U jiġi ġieliġi għaddi d-dar personali meta ġej bżonnu. U jalla jkellna ħafna żgħażagħ bħal Silvio. Il-partit għandu bżonnhom ħafna l dawn iż-żgħażagħ li aħna lilhom issa rridu nfittxu. Mhux l-oħrajn l-anzjani sa nagħmuhom, imma l-partit għandu bżonn iż-żgħażagħ. Issa li awel ħafna siġġiewini x-xewqa tagħna hi li naraw il-Silvio fil-Parlament u jkompli l-ħidma tiegħu minn hemmhekk għal ġid ta' kulħadd. Hemm li Silvio Xkembri għandu l-aqwa kwartajiet biex ikun jista' jippreżentana fil-Parlament. Nixtieq ukoll li Silvio newguralu jiena suċċess, jiena nemmen ħafna fil-futur fil-ġejjin ta' Silvio huwa kapaċi huwa qabli. U jalla jrid, jekk alla jrid, aħna nixtiequh illi jkun fil-Parlament. Iva, jiena lil-Silvio inni nafu ħafna, nafu bħala bniedem żgħażugħ, enerġetiku u anki kellu l-esperjenza qabel ma daħal għall-elezzjoni ġenerali, kellu l-esperjenza tal-kunsilli wkoll. U jiena naħseb illi huwa bniedem diligenti ħafna anki fuq ix-xogħol illi huwa jagħmel. Diligenti fis-sens illi xogħlu jieħdu b'ċerta serjetà, b'ċerta preparazzjoni, huwa bniedem li tiħbiċċa xogħol jiddeliverja fuqha wkoll. U jiena naħseb illi bħal ħafna żgħażagħ ġodda oħra fil-partit għandu x'joffri u għandu kontribuċċji jagħti lill-partit fl-elezzjonijiet li ġejjin. Jiena Silvio Xkembri li nafu issa madwar 10 snin. Nafu għaliex naf il-familja tiegħu, missieru ġon ħabib kbir tiegħi li wassunku ta' ħalluqa jidhem ħabriki. Dejjem nafu l-Silvio persuna attenta ħafna, però jħobb jistudja u naf li huwa gradwat fl-ekonomija. Li dan huwa asset importanti, speċjalment meta inti qed tiddiskuti l-politika llum. Però s-sib nafu aktar minn hekk. Is-sib nafu li jiffaċċja kull problema li jkollu. Kem dak li ġiju kelmuħ. U anka dak li jara, meta qed jipprepara attività, meta qed jipprepara xi diskors, jew jipprepara anka ħsieb. Illi fejn huwa ma jkun xert, isaqsi l-persuna professjonali. U jiena nara din mill-attitudni li jawża huwa ma' kull persuna li jiltaqa' miegħu. Però l-aktar minn hekk hija l-lealtà. L-lealtà li għandu l-partit, l-lealtà assoluta li għandu l-tmexxija. Xi ħaġa li l-partit nies bħal Silvio Xkembri. Żgħażugħ b'karizma qawwija li huwa ta' asset kbir għall-partit, speċjalment meta nafu l-aħħar elezzjoni dan ma kellux isġġu fil-Parlament għal 17-il vot wara l-elezzjoni każwali. Silvio, bħala persuna ġdid fil-politika, kif tarah gvern ideali? Eħ, naħseb jiena gvern ideali għandu jitlaq fuq il-bażi ta' ħsieb li l-gvern għandu jkun tal-poplu u mhux il-poplu għandu jkun tal-gvern.
U naħseb jiena b'hekk biss imbagħad ikun jista' jiggarantixxi naħseb jiena għajxien aħjar ċittadini kollha Malti mawxin. U naħseb jekk ikun għaddej imbagħad ukoll fuq dal-istess ħsieb, b'hekk kun nista' nassiguraw kwalità ta' ħajja aħjar lill-ċittadini Maltin mawxin. Fejn qed ngħidu kwalità ta' ħajja aħjar hemmhekk qed ngħidu mbagħad allura li nagħtu l-opportunità lil kulħadd biex ikun jista' jirnexxi rispettivament. Milli ma kan politiku ġejjin rispettivament x'kulur tal-ġilda jew orientazzjoni sesswali tiegħu, allura eħe nemmen li l-gvern ideali għandu jkun dak il-gvern li jħaddha politika dik ngħidu l bottom-up approach, allura hemmhekk ikun qed jisma' l-poplu biex jadotta policies li jindirizzaw il-rikjesti tal-poplu u allura hemmhekk qed ngħidu li l-gvern għandu jkun dik l-entità li tiggarantixxi drittijiet. Jiena personalment ma nemminx li l-gvern għandu jkun dak il-gvern li jidħol fil-ċejn tan-nies jew jindaħal fil-ħajja personali ta' dak li jkun. Jiena hemm il-gvern għandu jkun qed jagħmlu qabel kollox biex jilleġisla kif ukoll biex jiggarantixxi ċertu drittijiet. Reċentament anke kellna kwistjonijiet fejn anke l-kap tal-Partit Laburista Joseph Muscat anke s-saħħa tiegħu kien anke mill-oppożizzjoni garantixxa dritti ħorġi, dritt ċivili, fejn nitkellmu allura kwistjoni ta' dħul tad-divorzju f'Malta, fejn hemmhekk bħala issa mill-oppożizzjoni, però dak kellu jkun ix-xogħol ta' gvern li jagħmel li jgarantixxi dritt ieħor. Hemmhekk anke mill-att personali ninsab kburi li kont parti wkoll minn din il-kampanja favur ta' dritt tad-divorzju li jidħol f'Malta. U anke allura hemmhekk irid ikun gvern li jiggarantixxi issa drittijiet aktar fil-futur. Qed nitkellmu speċjalment fejn jitlu drittijiet tan-nisa. Reċentament smajna li anke il-Partit Nazzjonalista ħareġ kontra l-kwota li allura jiggarantixxu iktar sehem attiv tan-nisa. Nemmen li n-nisa għandhom iktar ir-rwol, għandhom kollhom iktar rwol ċentrali fil-ħajja ekonomika u politika tal-pajjiż. U da mhux qed ngħidu sempliċement biex inkunu populisti, ma anke riċerka qoriet fejn għandek postijiet bħal pajjiżi bħal Skandinavi li hemmhekk għandhom anke iktar firxa wiesa ta' sehem attiv tan-nisa fejn anke l-ekonomija kibret b'rata aktar maġla minn pajjiżi oħra fejn in-nisa huma iktar denominizzati bħal sfortunatament huma Malta. U naħseb jiena finalment gvern ideali għandu dejjem ikun gvern li jħaddem idea progressiva u li allura jkun proattiv ukoll li mhux jistenna l-affarijiet li jiġru iżda jara u jisma, li verament jisma, mhux sempliċement ngħidu li jisma nagħmlu konsultazzjoni u mbagħad inħallu d-dokumenti fuq l-iskaffa li jisma iżda mbagħad jatwa fl-interess tal-poplu Malti. Bħala ekonomista, kif tara li għandha tkun l-ekonomija ta' Malta? Le naħseb jiena l-ekonomija ta' kwalunkwe pajjiż għandha tkun l-gvern ħares li jkollu ekonomija sostenibbli. Jista' meta ngħidu ekonomija sostenibbli, l-ewwel naħseb għan li għandu jara gvern huwa li jissetja l-prioritajiet sewwa tiegħu. Meta nitkellmu fuq prioritajiet, eżempju ċar klassiku huwa l-kwistjoni tal-bib il-belt. Proġett kapitali li ammonta miljuni, allura hemmhekk fi żmien fejn l-ekonomija ma kienx daqshekk fertili biex ngħidu hekk, kien ikun iktar aqli li l-gvern jgħin direttament lill-poplu, jgħin kwistjonijiet tad-dawlu l-ilma. Kwistjonijiet oħra fejn eżempju anke hawnhekk fuq livell distrettwali. Għaliex għax ikun hemm maltempata kellna eżempju riċentement kellna daqsxejn maltemp sewwa ħar qormi jew fejn il-widien erqu. Jiena mort hemmhekk tara nies tara familji jitilfu l-amara tagħhom titħassarhom dawk ikunu ilhom jaħdmu biex jixtru l-amara jixtru l-affarijiet kollha wara sempliċement maltempata. Kellu l-flus biex jagħmel id-daħla tibbilbed, iżda mbagħad biex nagħmlu l-flood relief project, eżempju ilu fuq l-iskaffa żmien u hemmhekk ma kienx kapaċi eżempju biex juża dawk il-flus jitilizzhom mod aħjar. Allura hemmhekk mbagħad naraw każijiet oħra, każijiet li apparti meta tnejdu fuq konsultazzjoni, jisma verament jisma l-poplu. Reċentament rajna anke l-fjask tal-riforma tat-trasport pubbliku. Fejn hemmhekk għajn personali kelli tħalt fija fejn kemm ħallu qormi siġġi u anke lokaltajiet oħra, kellna l-problema laqas biss kellhom servizz tal-linja li jidħol direttament għaċ-ċentru. U allura ħalaq ħafna inkonvenjent għar-residenti fejn anke tħalt mod personali li kkuntattjajna l-awtoritajiet konċernati wara pressjoni anke mill-naħa tal-oppożizzjoni hemmhekk dan is-servizz tiegħek u kellu jiġu mbagħad jiġu moqdija iktar dan is-sens. Naħseb jiena l-ekonomija żgur li għandha tkun li titneħħa il-burokrazija jew titnaqqas mod
radikali għax il-burokrazija f'Malta għadha teqret ħafna mill-investiment, qed naffar l-investiment. U ħaġa li naħseb jiena li l-poplu Malti vela jrid, apparti li titneħħa l-arroganza minn ċertu politiċi, huwa li ikun hemm rispett lejn l-investitur Malti daqs li kieku jew iktar minn dak barrani. Li nittrattaw l-Malti bħal xi ċuċ Malti naħseb jiena mhux denju ta' klim ta' ministru jew prim ministru whatever x'ikun. Naħseb jiena għandu terġa' tagħna tad-dinjità l-investituri Maltin u fuq kollox nassiguraw għax ekonomija b'saħħitha titkejjel mhux sempliċiment kemm tara karozzi żbieħ fit-toroq. Ekonomija b'saħħitha titkejjel kemm għandek il-middle class b'saħħitha u s-self-employed li tajjeb li ngħidu huwa l-mutur tal-ekonomija ta' Malta. U allura naħseb jiena l-ekonomija għandha tiffoka fuq dawn il-punti, speċjalment is-setja prijoritajiet tajbin. Silvio, x'inhi t-tama tiegħek għall-futur? Jien l-għu għannet jien persuna li il-negativizmu jidejjaqni ħafna. Jien persuna ottimista ħafna u naħseb xi ħaġa li vera namira f'Joseph Muscat hija propju l-ottimizmu li bih jitkellem. U it-tama tiegħi għall-futur tinsab kollha fil-fatt fit-tmexxija ta' Joseph, fil-fatt li fetaħ il-Partit Laburista b'mod apert ta' ċans iktar li nnażżagħ ninvolvu ruħna dirett fil-politika u mhux sempliċiment biex niġu bħala backdrop. Iżda involvement dirett nagħtu l-opinjoni tagħna li finalment jiġu attwati wkoll. Il-futur nara futur ġejni sabiħ, minkejja li forsi ħafna nies qed jaqtawna qalbna li jisma' forsi Partit Laburista ma jista' jagħmel xejn. Issa xi sitwazzjoni tant kemm hija kera, tant kemm ġebnija kera li diffiċli. Jiena fiduċjuż li bħal ma Partit Laburista fil-passat kien kapaċi qajjem ukoll anke s-sistema ekonomika u soċjali fil-pajjiż. Naħseb jiena fil-futur bit-tmexxija ta' Joseph ħankunu qegħdin nistgħu kapaċi nerġa' minqajmu ħajja soċjali u ekonomika. Will change. Can you feel it now? These walls that they put up to us.